kifent għajtu, per eżempju? Ovvjament it-mullura ħafna fi chicken wil-fritter. Ħafna snin. Iktar minn 30, 40 kien. Ara, qed nitkellmu 1969? 69. Da kien hemm dak iż-żmien jekk konna ngħidulu dans tal-istudenti kien sar fil-kulleġġ tal- St. Michael. Għadu jiftakar karm ta' għal-għal. U kombinazzjoni ta' ġew koll. Kien għamil ħabib tiegħi għall-isma morru, għatlu iva morru, għatifem. U għedin għaw bil-wifqa, u għalli għar dawk it-tnejn. Għalli tix najdulom biex jisnu, għatlu iva, għalli għar, inti mur fuq ta' xellu, kien mur fuq l-lemin. U kienet karmen ta' xellu. Le, sekonda. U kif aħna mixin, fiex kienna, ħadna rotta differenti. U jien ħadd tax-xelluk u ħadd tal-lemin. Mela tippermetti li nsaqsik temmiex fid-destin allura. Iva. Naħseb iva, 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 iva. Affaċċajtu din l-isfida fil-ħajja tagħkom. Konna jiena u Carmen u kien hemm it-tabiba qaltilna għax sibna tumur. Fl-appendix, konna nafu li neħewlu l-appendix għax waħda mill-affarijiet li qalulna. Qalulna waqt l-operazzjoni peress li kienet iffjammata, qalulna ħejtilek, qalu xi kellek, qalu dik m'għandik bżonna. Waħna għadna, orrajt, jiġifieri anke fir-report tal-operazzjoni, neħew l-appendix. Għaltlu li għattilna it-tumur kien fl-appendix imqabbat mal-musrana żgħira. U saqsejna x'tip ta' tumur hu. Għaltilna malignant. U kważi kważi tajt imma ħolma u tibda toqros lilek innifsek. Ma jirreġistrax tajt forsi ħolma u sanqum. Imma tirrealizza illi dawl-kelmiet smajtum. U isek mur id-dar, tibda tewden, għatifem. U kważi kważi tajt isma, ma orrajt, għalli li għandek, għalli li tajt għalli xien, għatifem. Pero mbatt tajt isma, jiena sen għamil, sen uqot għawek mur frokna, nuqot nikbi. Ġarali, jom kella nġilet. Għatifem, da jessu ġaħat ġik taqqa ta' pon, tajt sen għamil jien. Sen uqot malart, jom kella għallin għasni proteġi l-nifsi mill-li kompletini. Għatifem, u d-deċidejt bil-saħħa ta' Carmen illi jiena se nkun pożittiv ħafna u vordi li se niġġiel. Issa jien normalment kif taf Carmen m'iniex daqshekk pożittiv, però f'dan il-każ bis-saħħa ta' Carmen ħarġet il-pożittività tiegħi. Però t-tfal malli rawni in-nepotijiet qalu li kemm għandek hairstyle tajjeb nannu. Kemm inti trendy. Kemm inti trendy. U kul, u xaħat għallek kul għandu kun. Eżattament. It-tfal ħasbu li qaxru ta' posta biex ikun hekk għad differenza. Eżattament, eżattament. Naturalment, hawnhekk rrid ningrazzja pubblikament lil Carmen. Diġà irringrazzjajna il-professur, l-istaff ta' Boffa u naturalment nirringrazzjaw il-bambin temmek li semmi dejfuna. Ta' fil-minn sejt nirringrazzja lilek innifsek tal-li fl-aħħar mill-aħħar iddeċidejt li din il-ġrieda tiġġilida għal dawk in-nies li tħobb. Eżattament. U li għalik kienu tant importanti li rrid tittihom xi ħaġa oltre. Daqshekk. 100%. 100%. Mhux ġlida għalija biss, ma ġlida l-ħadd ieħor ukoll.